Il-każijiet ta' persuni bil-COVID-19 telgħu għal 139, hekk kif fl-aħħar sigħat kien hemm 5 persuni li rriżultaw pożittiv għal dan il-virus. F'konferenza tal-aħbarijiet, is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika, il-Professur Charmaine Gauci, qalet li dawn il-każijiet ta' persuni ġodda infettati feġġew wara 432 test li saru fil-jum tal-ħamis. Spjegat li persuna ħarġet mit-taqsima tal-kura intensiva u issa daħlet mara ta' 60 sena li tinsab f'qada stabbli. Il-Professur Gauci qalet li anzjan ta' 61 sena li għandu komplikazzjonijiet f'saħħtu wkoll għadu jinżamm fl-ITU. Intant mill-5 każijiet ġodda wieħed minnhom huwa relatat ma' safar. Malti ta' 23 sena li kien jgħix ir-Renju Unit u ġilura f'Malta l-ġimgħa l-oħra. Huwa beda bis-sintomi ġurnata wara li wasal f'pajjiżna, għal daqstant qed isir intraċċar tan-nies li kienu mju fuq l-ajruplan. L-4 każijiet l-oħra huma minn trasmissjoni lokali. Żewġ persuni ġew infettati għax kellhom kuntatt ma' persuni pożittivi li jafu bihom l-awtoritajiet tas-saħħa, filwaqt li żewġ persuni l-oħra ma jafux minn fejn ġew infettati bil-coronavirus. Fil-fatt, Malti ta' 23 sena ġie infettat bil-coronavirus wara li kien jaħdem ma' persuna li rriżultat pożittiv. Indjan ta' 30 sena li jaħdem fil-qasam tas-saħħa għall-virus wara li kellu kuntatt ma' persuna li diġà rriżultat pożittiv għal COVID-19. Il-Professur Gauci qalet li dan ir-raġel ma bedix ixomm u lanqas itiem fost sintomi oħra. Każ ieħor huwa ta' Malti ta' 32 sena li nqabad pożittiv mill-iscreening fl-Isptar Mater Dei hekk kif huwa kien se jagħmel operazzjoni. Ir-raġel ma sifirx u ma kellux kuntatt ma' nies li siefru. Il-ħames każ huwa ta' żagħżugħ ta' 23 sena mill-Gambja li ilu 8 xhur jgħix f'pajjiżna. Il-Professur Charmaine Gauci appellat sabiex kulħadd jieħu l-prekawzjonijiet neċessarji. Għaliex probabbli li għandna iktar każijiet li għadhom mhumiex qegħdin jiġu forward għat testing jista' jkun li hemm nies hemm barra li diġà għandhom il-virus u s-sintomi huma ħfief ħafna allura ma jkunux ġew biex jagħmlu t-testing tagħhom. Allura l-appelli tagħna huma dejjem biex dawk in-nies li għandhom sintomi ċemplu il-helpline tagħna 111 biex aħna nkun nistgħu nagħmluhom testing. Il-Professur Charmaine Gauci aċċennat li l-biċċa l-kbira tal-persuni infettati huma fi stat ta' saħħa tajba. Qalet li minn dawn il-persuni morda bil-virus, 32 biss qed jinżammu fl-Isptar Mater Dei jew sptar privat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.